Kliem pożittiv dwar is-sensiela tar-roħs fil-prezz tal-fjuwil. Minn barra dan l-imsieħba soċjali qed jilqgħu wkoll l-istabbilità fil-prezz. Il-President tal-MHRA Tony Zara fisser li l-enerġija hija bżonn juża ħafna għall-industrija tal-lukandi u r-ristoranti. Jekk wieħed irid jara il-pajjiż kif se jmur il-qudiem, l-ewwel ħaġa li jrid iħares hija il-costs tal-enerġija. Jekk l-enerġija tkun kompetittiva, allura il-pajjiż se jkun kompetittiv u se jiġbed iktar xogħol. Huwa importanti ħafna li l-prezzijiet tal-enerġija ikunu l-iktar baxxi possibbli. Il-kap eżekuttiv tal-GRTU Abigail Mamo qalet li dan ir-roħs ifisser li nżammet il-kelma li jingħatat lill-imsieħba soċjali. Il-GRTU ovvjament hija kuntenta li reġa' raħas il-fjuwil fil-fatt. Dak huwa l-arranġament li għalinna li ħajkun hemm il-Ministru Konrad Mizzi li fix-xhur li ġejjin anke nkomplu naraw jorħos il-fjuwil. Jiġifieri tajjeb li nżamm dal-agreement. Is-Segretarju Ġenerali Designate tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li permezz ta' dawn il-miżuri jkun hemm iktar serħan il-moħħ fuq il-postijiet tax-xogħol. Ma ninsewx li issa f'Marzu ħajorħos id-dawlu l-ilma u l-energy tariffs ukoll tal-postijiet tax-xogħol, però l-poplu ġenerali ħajgwadanja ħajkollu żjed flus fil-but. Il-kap eżekuttiv tal-Kemm Mart Group Pierre Fava qal li iktar kemm in-negozju jkollu flus, iktar ikun jista' jinvesti. Ifimni, nasib jiena r-roħs fil-fjuwil huwa tajjeb ħafna għalfejn. Għax inti il-fixed costs tagħna ġiet diesel li nixtru għall-vannijiet tagħna ħajorħos. Ġvinti se jkollok aktar flus biex tinvesti f'affarijiet oħrajn. Tajli kemm se jeffettwa iva għax fil-app ta' diesel ta' van ħajfettwak b'dak it-3 to 4 euros. Issa jekk ikollok 10 vannijiet qed tifranka 40 euro fil-ġimgħa, ġifieri iva teffettwa ħafna. Min-naħa tiegħu il-President tal-Forum Unions Maltin Paul Patch fisser kif dan ir-roħs jikkontrasta ma' dak li qed jiġri fl-Ewropa. Huwa ħaġa tajba li iktar dal-aħħar il-prezz tal-fjuwil qed jerġa' jogħla kif naraw anke fl-Ewropa u għad il-kas ta' Malta dan qed jorħos.